Is-seħ bliema mod iseħħ, Brexit se jkun ta' oġieħ ta' ras għad-dwana. Star dan id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment ta' Dwana Joseph Ketkuti meta kien il-mistieden tal-breakfast show ta' Net Television Net AM. Il-Brexit l-uniku ħaġa li ma jinkwetanix biss jekk ma jseħħx. Jekk jiseħħ, taħt li ma forma jseħħ, hard Brexit jew soft Brexit, l-inna se effettwana bil-kbir bħala dwanijiet kollha tal-Unjoni Ewropea. Joseph Ketkuti spjega kif ir-Renju Unit dment li joħroġ mill-Unjoni Ewropea għal fini ta' dwana jiġi meqjus bħala pajjiż terz jew pajjiż li mhux membru tal-Unjoni. U qal li dan se jissarraf f'żieda qawwija fix-xogħol għad-Dipartiment. Dan għaliex il-passiġġieri li jivvjaġġaw bejn Malta u r-Renju Unit kif ukoll kull importazzjoni u esportazzjoni li sseħħ bejn iż-żewġ pajjiżi trid tgħaddi mill-iskrutinju ta' dwana Maltija. Joseph Ketkuti qal li bejn iż-żewġ pajjiżi jivvjaġġaw il fuq minn 1000 fruħ kuljum u kull ġimgħa jkun hemm mal-25 trailer groupage, 30 container full load u mal-5000 pakkett bil-courier li jissarfu f'madwar 7000 dikjarazzjoni ġdida. Id-Direttur ta' Dwana qal li fi-sforz sabiex id-Dipartiment ikun preparat ġew ingaġġati uffiċjali ġodda u sar xogħol fuq is-sistemi tal-kompjuter. Iżda wara tħassib tiegħu dwar il-fatt li l-ajruport mhux preparat għal Brexit. Li jinkwetani huwa l-infrastruttura tal-ajruport kif inhi. L-infrastruttura tal-ajruport kif inhi qed nibża li kam Marċ jekk ma jkunx hemm estensjoni tal-perjodu u nibqgħu kif aħna għalissa, kam Marċ jista' jkun illi mal-wasla se jkun hemm xi kjujiet. Joseph Ketkuti temm jgħid li dwana qed tagħmel dak kollu li tista' biex tilqa' dawn il-problemi qabel iseħħ il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Blokk Ewropew.